Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija impenja ruħu li jaħdem biex jissaħħu l-kooperattivi f'Malta u wassal dan il-messaġġ meta laqa l-membri tal-Kunsill tal-Kooperattivi fl-uffiċċju tiegħu fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Il-membri ta' dan il-Kunsill jirrappreżentaw numru ta' kooperattivi differenti fosthom kooperattivi tal-bidja, is-sajd, il-minibuses, il-proprjetà u anke kooperattivi soċjali. Fil-messaġġ tiegħu Adrian Delija qal li l-istruttura tal-kooperattivi barra minn Malta taħdem tajjeb ħafna u f'Malta stess din l-istruttura tista' tikber f'proporzjonijiet kbar. F'dan ir-rigward semma kif nistgħu naħdmu biex il-kooperattivi jilħqu l-akbar potenzjal tagħhom. Min-naħa tiegħu anke l-President tal-Kunsill tal-Kooperattivi Paolo Piscopo qal illi barra minn Malta l-kooperattivi huma stejjer ta' suċċess. Madankollu nnota b'dispjaċir illi f'Malta kien hemm bħal impenn politiku biex tinqatel din l-istruttura. Bħala eżempju semma l-qsim tal-Fond Ċentrali jekk kif bdew jiġu ffurmati federazzjonijiet ġodda, bil-konsegwenza li l-Kunsill tal-Kooperattivi spiċċa mingħajr fondi. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li l-Oppożizzjoni lesta tilqa' l-ideat u s-suġġerimenti tal-Kunsill biex jekk jista' jkun l-interessi tal-kooperattivi jiġu mbuttati anke mill-Oppożizzjoni stess.